Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu insellem lil kull wieħed u waħda minnkom kemm hija ħaġa kbira, grazzja kbira li ngħaddu dal-ħin mal-Mulej Ġesu. L-lum il-Knisja tagħmel it-tifkira l-festa ta' San Franġisk ta' Assisi, dan il-qaddis kbir li fittex li jimita lil Ġesu. Ġesu fqiru, Ġesu umli. Tal-qaddis li l-insara kollha jivveneraw u saħansitra anki nies minn reliġjonijiet oħrajn japprezzaw ix-xhieda kbira li ta' San Franġisk. Aħna ġewwa Malta ninsabu mberkin bil-preżenza ta' 7 ordnijiet reliġjużi imwaqfa jew ispirati minn San Franġisk. Għandna 3 ordnijiet maskili, il-Franġiskani Minuri, aħna nafuhom bħala ta' Ġieżu, għandna il-Franġiskani Konventwali u il-Franġiskani Kapuċini. Bagħad hemm 3 kongregazzjonijiet ta' sorijiet, għandna s-sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu, is-sorijiet Franġiskani Missjonarji ta' Marija u s-sorijiet Franġiskani Missjonarji tal-Qalb bla teba ta' Marija, nafuhom bħala sorijiet tal-Eġittu. Ma dawn imbagħad hemm l-Ordni Franġiskan Sekulari. Jew nitolbu għal dawn l-ordnijiet u kongregazzjonijiet biex dejjem ispirati minn San Franġisk ikomplu jagħtuna xhieda sabiħa, xhieda nisranija sabiħa. Ejjew issa narfu naqasijiet tagħna nindmu minnhom biex hekk nitħejjew tajjeb għal din l-Ewkaristija. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min uħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek San Franġisk ta' Assisi sar jiġbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Atina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek bimħabba ħinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Neħemija. Fix-xahar ta' Nisan 20 tas-Saltna ta' Artasersi,
Is-sultan kellu l-imbit qudiemu u jien ħadt l-imbit u nawwiltulu. Qatt ma kont wiċċ imqarras qudiemu. U hu qalli: "Għaliex int wiċċek imqarras? Marit m'intix. Għalhekk dan tiegħek mhuwiex ħlief swit il-qalb?" Imbagħad jien bżajt ħafna imma weġibt lis-sultan: "Sultan, jalla tgħix għal dejjem. Għax m'għandix inqarras wiċċi meta l-belt fejn hemm l-oqbra ta' missirijieti hi ħerba waħda u l-bibien tagħha maħruqa bin-nar." Qalli mbagħad is-sultan: "X'inhu li qed titlobni?" Jien tlabt lill-Alla ta' Smewwiet u weġibt lis-sultan: "Jekk is-sultan jidhirlu li ħaġa sewwa u jekk il-qaddej tiegħek jogħġob lis-sultan, nixtieq li tibatni f'Ard Ġuda, il-belt fejn hemm l-oqbra ta' missirijieti, ħalli nerġa' nibniha." Imbagħad bis-sultana bil-qiegħda ma' ġenbu, is-sultan staqsini: "Kemm iddum il-mawra tiegħek? Kemm iddum ma terġa' lura?" U meta jien tajtu iż-żmien, is-sultan oġbu jibatni. Jien għalhekk qed lis-sultan: "Jekk is-sultan jogħġbu ħajatini ittri għall-gvernaturi tan-naħa l-oħra tal-Efrawt biex iħalluni ngħaddi min-naħa għall-oħra sa ma nasal f'Ard Ġuda. Ħajatini wkoll ittra għal Asaf li jieħu ħsieb il-foresti tas-sultan biex jagħtini injama travi fid-daħliet tal-fortizza li tħares it-tempju, tas-swar tal-belt u tad-dar fejn se noqgħod." U s-sultan tani dan kollu għax id Alla tiegħi kienet ħanina miegħi. Il-kelma tal-mulej: Inroddu ħaj lill-Alla. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. F'xatt ixmajjar ta' Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna aħna u niftakru f'Sion. Ma' s-siġar tal-luq tagħha dendilna iċ-ċetri tagħna. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. Għax hemm dawk li jasruna talbuna nannulhom xi għanja, dawk li hemm maksuna stennew minna għana ta' ferħ, għannulna mill-għana ta' Sion. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. Kif nistgħu nannu l-għana tal-mulej f'Ard barranija? Tibbies li id il-leminija jekk qatt ninsa lilek, Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Jeħilli l-sini ma saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik, Ġerusalem. Minħabba fi Kristu ridt li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lilu u nkun ninsab fih. Il-mulej ma'kom. Jek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien huma u mixja fit-triq kien hemm wieħed li qal lil Ġesu: "Tmur fejn tmur jien niġi warajk." U qallu Ġesu: "Il-volpijiet għandhom l-għerien tagħhom u l-asafar tal-ajru il-bejtiet. Iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu." Lil wieħed ieħor qallu: "Imxi warajja." Iżda dak wieġbu: "Ħallini l-ewwel immur nitfen lil missieri." Iżda hu wieġbu: "Ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom."
Iżda int mur u xandar is-saltna ta' Alla. U ieħor ukoll qallu, jien niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini insellem lil tad-dar. Qallu Ġesu, min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lila Kristu. Illum maħniġ biss qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Franġisk ta' Assisi. Imma l-Knisja qiegħda tiċċelebra il-bidu tas-Sinodu, din il-ġrajja kbira li qiegħda ssir li qed tibda propju bħalissa fil-Belt ta' Ruma fil-Vatikan fejn il-Papa flimkien ma' isfijiet, saċerdoti, reliġjużi u lajċi ħajkunu qegħdin jiddiskutu dwar il-mixja tagħna flimkien bħala Knisja. U dan dejjem billi nisimgħu il-kelma ta' Alla u naraw il-mulej xirid minna issa u għaż-żmien li ġej biex inkunu dejjem Knisja missjonarja. Xi ftit tal-jimilu il-Papa Franġisku qal hekk qal l-Ispirtu Santu jgħinna nwettqu l-appostolat tal-widna, jiġifieri li nisimgħu. U l-Papa kompla hekk. Aħna nisimgħu bil-widnejn ta' Alla sabiex inkunu nistgħu nitkellmu u nxandru il-kelma ta' Alla. Mela li tisma' l-kelma ta' Alla biex imbagħad ixxandara fil-ħajja tiegħek. U dan li qegħdin nagħmlu bħala Knisja, il-Knisja Kattolika f'dan is-Sinodu, imma anki lokalment f'pajjiżna fid-djoċesijiet tagħna ta' Malta u ta' Għawdex u anke fil-ħajja tagħna parrokjali, anke bħala membri ta' għaqdiet u movimenti, aħna imsejħin biex inkomplu mhux biss nitolbu għal dan is-Sinodu ma wkoll narfu li aħna ninsabu f'mixja flimkien. Kulħadd jimxi iva bir-ritmu tiegħu. Hemm min forsi jieqaf xi naqra x-xaqa ta' qalbu ma flimkien nagħmlu kuraġġ. Illum anke s-siltiet tal-kelma ta' Alla, il-Providenza riedet li jitkellmu dwar Ġesu li jinsab miexi fit-triq u diversi nies jixtiequ jimxu warajh, imma wkoll iġibu xi diffikultajiet jew isibu raġuni anke jekk hija tajba imma biex ma jimxux warajh. Smajna wkoll fl-ewwel qari meta Neħemija kien qed jitlob lis-Sultan f'Babilonja biex imur lura, jagħtih permess imur lura fl-art tagħhom, l-art imqazza nsejħula biex hemmhekk jerġa' jibni mill-ġdid Ġerusalemm. U dan ukoll kellu jagħmel vjaġġ li ma kienx faċli. Il-vjaġġi qatt huma faċli daqskemm nimmaġinaw. Forsi llum nivvjaġġaw b'ċerta faċilità għax għandna mezzi ta' trasport, imma il-bniedem li qed jivvjaġġa jista' jiltaqa' ma' kull ħaġa li tista' anke tfixklu milli jasal malajr u fil-post mixtieq. Ejjew nitolbu l-mulej illum anke bl-interċessjoni qawwija ta' San Franġisk li wkoll għamel mixja ta' fidi bħalma nagħmlu aħna lkoll kull wieħed u waħda minnha. U dil-mixja ta' fidi tagħna tlaqqana ma' esperjenzi sbieħ pożittivi imma anke wkoll ngħaddu minn momenti ta' diffikultà. Ma naqtawx qalbna. Kull sfida hija opportunità. Opportunità biex anki ngħinu l-xulxin, biex inħallu l-kelma ta' Alla tina direzzjoni u frott tar-riflessjoni u t-talb tagħna u bil-kuraġġ li nagħtu l-xulxin inkomplu l-mixja tagħna bħala Knisja. Dan huwa Sinodu, imma dan huwa wkoll il-mixja tagħna bħala poplu ta' Alla fuq din l-art. Ejjew nħallu l-mulej jagħtina direzzjoni biex inkomplu kif qalilna l-Papa Franġisku ikollna l-appostolat tal-widna nisimgħu il-kelma biex imbagħad inxandruha bil-kuraġġ ma' kull min niltaqgħu. Tkun kelma li ttina wkoll dawl għal dak li aħna ngħaddu minnu kuljum. Mulej Missier Qaddis nitolbuk għall-Knisja imxerda mad-dinja kollha biex il-membri tagħha aħna l-insara narfu nkunu dejjem il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Mulej nitolbuk biex is-sinodu li qed jibda propju llum iħalli ħafna ġid pastorali u spiritwali fost il-membri kollha tal-poplu tal-Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolba l-ordnijiet Franġiskani, patrijiet, sorijiet u lajċi biex ikomplu jkunu ispirati mill-figura sabiħa ta' San Franġisk u jkomplu jagħtu xieda fid-dinja tal-lum għal faqar u l-umiltà li jgħix San Franġisk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha, speċjalment dawk li jinsabu waħedhom u qegħdin ibatu biex int mulej tlaqgħuhom m'għandniex ġenerużi li jgħinuhom bl-aħjar mod possibbli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u nitolbuk biex aħna nkomplu nħossu l-preżenza tiegħek li timxi magħna fit-toroq tad-dinja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mnidejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteru tas-salib li miegħu San Franġisk ta' Assisi intrabat bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba is-saltna ta' smewwiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha interġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam
tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Franġisk ta' Assisi u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba it-talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Strument tal-paċi tiegħek, fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba, fejn hemm il-ħtija ħallini nferrex il-maħfra, fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi, fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama, fejn hemm id-dlam ħallini nkebbes id-dawl, fejn hemm in-niket ħallini nxerret il-ferħ. La tħallix li iżjed infittex li nkun infarraġ milli nfarrax jien. La tħallix li iżjed jifhimna ħaddieħor milli nifhem il-ħaddieħor jien. La tħallix li iżjed inkun maħbub milli nħobb jien. Għaliex meta nagħtu aħna naqilgħu. Għaliex meta naħfru aħna niġu maħfura. Għaliex meta mmutu nerġgħu nitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna insiwu nixbħu li San Franġisk ta' Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu, ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabbtek u nħaddmuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Disa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsedraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurnata Reġina bit-tkieni ta' Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna ma nafru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
Daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu fis-slim. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu wilqa t-talb tagħna. Kristu ilqa' talb tagħna, Missier Etern Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Omm Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok nina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tjieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torgi ta' David. itlob għalina, Torgi ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina,
San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, San Franġisk ta' Assisi, itlob għalina, Beatu Ignazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla, inti f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repketilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.